Pajjiżna jibki vittma oħra tal-Covid, 93 każ ġdid, ifiequ 31 persuna. Il-każi attivi jisplodu l-fuq għal 890. Hija din is-sitwazzjoni preżenti f'Malta u f'Għawdex meta fl-aħħar 24 siegħa ħarġu dawn in-numri li jkomplu juru li t-tieni mewġa qed tolqot sew lil pajjiżna. Tul il-ġurnata ta' tlieta tħabbret il-mewt ta' anzjan ta' 71 sena illi miet waqt li kien infettat bil-COVID-19 bħalma għamel kull darba li tħabbret mewt anke f'dan il-każ. Il-gvern qal li dan l-anzjan kellu kundizzjonijiet ta' saħħa ulterjuri. L-istess gvern li ftit ta' xurilu qal li l-gwerra ta' kontra l-Covid irbaħnija. Emmanuel Macron qal illi għaddejjin minn gwerra kontra l-Covid. Din il-gwerra aħna irbaħnija. Il-gwerra li skont il-gvern irbaħna sissa ħallit 44 persuna mejta fiha rajna total ta' 4154 każ li minnhom fiqu 3012. U minkejja dawn in-numri il-ħadd li għadda, il-Prim Ministru Robert Abela reġa' fakkar kemm hu gburi. X'għamilna minn Marzu sal-lum? Meta nħares lura ngħid li gburi. Dan l-atteġġament tal-gvern qed iwassal għal rabja fost il-qraba kif jum wara l-ieħor familja wara l-oħra qed ikollhom xi ħadd qarib tagħhom li jintlaqat mill-virus. Il-problema kienet li d-Dipartiment tas-Saħħa u l-Ministeru idumu ġimgħa ma qalu illi sabu dan il-każ f'dik il-ward partikolari u mhux tal-li hekk, tal-li dal-bniedem li tant beża illi jibla il-Covid, mhux tal-li belaw, tal-li fi żmien 24 siegħa tiġa nafu biċ-ċert illi ħajkun qed imut bil-COVID-19. Intant, fl-aġġornament fuq il-medja soċjali, l-awtoritajiet ħabbru li mit-68 każ ta' 36 persuna ma jafux minn fejn ħadu l-virus, dan fil-waqt li 93 persuna li ħadu l-virus fl-aħħar 24 siegħa għadhom qed jiġu investigati.